ħanamlu dak li għajdu l-role playing, tajjeb. Mela, inti t-tifel iż-żajr, ġan. Jena tifel iż-żajr. Din hija ommok u ħadd jieħdok għand id-dentist. Xeta għandi. 5 jew 6 ħanżommu clean, tajjeb. All right. Mela, id-dentist. Jisarġar u t-tizenna. Għad id-dentist. Jien ma nafx għalfejn libsuni ta' karat, ma nistax nifhem ma jimportux. All right? Id-darsa tal-għalma. X'għandu l-boy, x'għandu l-boy? Mami? Bil-kwantità ta' ħellu li jikol qalbi ejja jarak id-dent. Għana għarifta ħanina dinja, il-ħanina dinja, xil sinadu. Jina naħseb illi, isma dinja, jina naħseb illi għandu bżon, li għaw bżon bridge. Bridge? Mux bħal uta bejn Malta u għawdej. Brava! Ejja, ora. Ma xinżajt kollox, skużawni. Mela, ġan. Mela, Mojra, uħroċ minnem, esal minnem. Ġanni, inti, fuq din innaħa, inti driver ta' tal-linja, isma ħasew. Għall-antiki? Ta' l-antiki imma b'kollox ġifiri tkun l-antika. U għawnek għanna l-Sander li huwa il-raġel. Tallaw li verbu bdejkaru pa' Emmek keda. U tinsewx il għanna l-Mojra, Mojra hija mara illi ħaj katwellet minna u ftit ieħor. Poppa naqata. Tajjeb, mela tlaqna li tilqu issa. Le, waqaf fuq l-istage. Waqaf, sorret. Fejt it-mur ħi? Tella. Fejt it-mur ħi? Għall-isptar. Isma 5 liri Maltina għandi mandek ġar. Immaġina, għati ċans, il-teqriċ. Għati ċans jitlalek xaħat b'5 liri Maltin dak iż-żmien. Il-ħa. 5 liri mandek xejżar? ħanitla. Għatwelliċa u taf ġek kemmem. Sorry, ħatħalli jitlalek bl-ilma fuq tal-linja, taf li ma jistax. Please, driver. Da vodka. Ma ħajxrob l fuq tal-linja, għallaj? Waqqa, le, mux għalli, twaqqa, ħalli hemmek dak, it-il-qweb. Issa jintħudu n-Tunisa. Għannizzilkom, da? Isma. Da u sejjes kolla warajja. Sajdila sejġila. Sessem miħran, boj u Rocky? Mela, Rocky. Infaqala l-ilma, Infaqala l-ilma, mux da. Għan infaqa. Signori, Ġanni! Bravo, bravo. L-ħar wahda, Ġanni, għattur kbir int, mela, jiena u Sander idran il-vet l-ħar wahda jisa, l-ħar wahda. Għand il-vet, mela jiena qiegħed hawnhekk u Ġanni huwa il-kelb tiegħi. Aw x'għalih. U jiena Mojra ħatoqgħod li gwana, ejja gwana hawnhekk. Kif nosta wallahi? Igwana, l-istess ġilda. Sorry, l-ewwel kelb il-gaġġa ġifieri. L-ewwel kelb fuq 3. Insomma. Fuq 4. X'ismu? Spike. Sander, all right? Jifimni rajt żmien qajjar. Jiena ġibt il-Spike hawnhekk għax mhux qed naraħ sewwa kemm jidher ħażin. Qed titella wkoll Spike. Jidher ħażin ħażin ġuħi. Jien bl-igwana ġejt. X'għandha? Ma x'qed nara tajba xejn. Qed toqgħod tmesaħli u tinbara ma kollox, naħseb ġejja tagħha daxxa. Għandha n-nabra ħanarawha tinbara. Ara, u kif inhi għaddejja. Għaw dal-vet tajjeb, Prova Ix-xar li għadda ġibt il-baqra u ma l-ewel rax kella u feja il ma l-ewel. Mela x'kella? Xejħi miflok ħalib bdiet ġib cappuccino. Aj ma sinjuri ma bravi dawri gwani. U sinjuri hawnhekk ejħdeja, Spike. U hawnhekk jiena